Fl-ewwel ta' Mejju jitfakkar l-20 anniversarju minn mindu Malta flimkien ma' 9 pajjiżi oħra issieħbet fl-Unjoni Ewropea. U biex jitfakkar dan il-mument storiku li seħħ fl-2004, il-Parlament Ewropew organizza laqgħa li fiha tkellmu l-politiċi li kienu protagonisti ta' dak iż-żmien. Fil-fatt l-erba' filgħodu fi Brussell, il-President tal-Parlament Ewropew, Roberta Metsola, flimkien mal-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi u bosta personalitajiet oħra, fakru dan l-anniversarju. Fost iż-żgħażagħ mistednin kien hemm Millennia Duncan, żagħżugħa Maltija li twildet fl-ewwel ta' Mejju tal-2004 u li kienet l-ewwel persuna mwielda f'Malta minn mindu dħalna fl-Unjoni Ewropea. Lorenz Gonzi min-naħa tiegħu tkellem dwar dan il-mument straordinarju u eċċezzjonali għal Malta. Pass li seħħ grazzi għal Partit Nazzjonalista. Kienet storja ta' tama, Ilenia, u tiqpa storja ta' tama. Aħna għandna tama li l-Unjoni Ewropea tiqpa rilevanti għan-nistana, għalikom iż-żgħażagħ biex nġibu l-paċi, l-istabilità u l-iżvilupp għal kulħadd. Roberta Metsola min-naħa tagħha tkellmet dwar is-sens ta' kburija għal pajjiż tan żgħir li rnexxielu li ħolma jdawwarha f'realtà. Il-President tal-Parlament Ewropew tinsisti li minn din is-sħubija gawda kulħadd. Għal miljuni ta' persuni sħubija fl-Unjoni Ewropea fissret tiġdid, sens ta' kburija, fissret għaqda. F'daqqa waħda l-futur ma kellux limiti, fissret sigurtà, fissret opportunità, fissret prosperità. Għalina fissret kollox. Fl-2004 l-Unjoni Ewropea kienet tesperjenzat l-akbar tkabbir tagħha. Dak iż-żmien apparti Malta kienu ssieħbu wkoll Ċipru, ir-Repubblika Ċeka, l-Estonja, l-Ungerija, il-Latvja, il-Litwanja, il-Polonja, is-Slovakkja u Slovenja.